Xowrumu uffiċini ġodda mil-kumpanija Electrofix b'investiment bin ta' miljon u nofs euro biġin il-kumpanija tkun testattejje pl-opera taħħa u taqdil il-konsumaturi aħjar. Il-kumpanija Electrofix ispeċalizza is fil-settur tal-enerġija fosthom sursi tal-enerġija rinovabli. L-investiment kien inaugurat min-Ministru l-Enerġija Konrad Mitzi waqt ċerimonja li saret it-nejn fil-ħaxija u dimlu fħal ifħal ormi fil-prezenza tal-numru ta', ta negozjanti li jahdmu madin il-kumpanija. Id-direttur tal-kumpanija De biex kembri Briqanet l-impen tal-gvern li nitkabbir tal-ekonomija kompla en biex il kumpanija li issa tħaddem mal-51 roħ t-investi fl-opera u tħares l-qoddim. Grazzi l-gvern prezenti tal-ħidmatija u biex ikompli kabbar l-ekonomija maltija u l-sforz kontinu u biex jinġi paktar investiment importanti lej pajizna. Minar il-gvern bizel vizjoni ċara u batitudni pozittiva u dinamika u li kapaċi jħoss il-pols tal-investitur privat u joffrilu lu s-serħan tal-moh li l-ekonomija ħatibqa t ikun diffiċli li biex wieħed jinvesti fi proċetti bħal-dawn. Il-Ministru l-Enerġija Konrad Mitzi għali dinija storja storja oħra ta' suċċess u li kumpaniji bħal elektrofix fil-waqt li u uġit ekonomiku et ukoll koll biex jitnaqqas il-konsum tal elettriku minn sorsi ta' fuels. Għali pajizna għandu miri ambientali ibsin, iż l-għvern jemmen u kol li permessa settur privat nistawu kompli naħdmu biex nilħu dawn il-miri.